spiċċajna lockdown hija daqqa ta' ħarta kemm għalija u kemm għall-klient, għall-atlit, illi waqqafnilu ir-rota kemm waqfet ir-rota tiegħi u il-xedjul tal-persuna u attakkat u affettwat mentalment is-saħħa tal-bniedem. Issa li għax il-kontatti tan-nies ma stajniex nagħmluhom għax ma stajniex nagħmlu il-contacts flimkien. Issa iżda li fetħu il-gyms reġgħu irritornajna lura għan-normal kemm jiena ħadd gost u kemm il-klient, ir-rota reġgħet bdiet iddur, l-iktar li nappella hija l-saħħa tal-bniedem kemm timpruvja iżjed. Kemm l-immunity system tagħhom tissaħħaħ ħafna anka mentalment illi huma jħossuhom tajjeb. Il-ġisem, ġogi, dik li tlaqt mid-dar u għamilt training u sibt sija għalik hija ħaġa iktar importanti. Illum iktar hemm awareness